Sa April li għadda l-att ta' turisti li ġew f'Malta kien ta' kważi 711,000 turist. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Meta mqabbel mal-ewwel 4 xhur tas-sena l-oħra kien hemm żieda ta' kważi 260,000 turist. Dan hekk kif bejn Jannar u April tal-2022 kienu ġew f'pajjiżna aktar minn 440,000 turist. F'April li għadda ġew f'pajjiżna aktar minn 266,000 turist. Dan l-att ta' turisti f'dan ix-xahar li għadda jisboqsow l-att ta' turisti li ġew f'April tas-sena l-oħra hekk kif ġew kważi 195,000 turist. Dan ifisser żieda aktar minn 72,000 turist fuq sena. Minn dawn iċ-ċifri joħroġ ukoll li l-att ta' turisti li ġew f'April li għadda kien jisboq saħansitra l-att ta' turisti li ġew f'pajjiżna f'Ġunju tas-sena l-oħra li huwa meqjus bħala fost l-aqwa xhur għat-turiżmu. Matul dan ix-xahar aktar minn 240,000 turist ġew f'Malta għal btala waqt li kważi 11,000 turist ġew f'pajjiżna għal skop ta' negozju. F'din l-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħareġ ukoll li n-nefqa mit-turisti f'pajjiżna f'dawn l-ewwel 4 xhur tas-sena kien ta' aktar minn €9 biljun. Din tfisser żied ta' aktar minn €200 miljun meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. L-aktar kategoriji ta' età fost it-turisti li ġew f'pajjiżna f'dawn l-ewwel 4 xhur tas-sena kienu dawk li għandhom bejn il-25 u 44 sena waqt li warahom isegwu dawk li għandhom bejn 45 u 64 sena. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li fl-ewwel 4 xhur tas-sena wkoll l-aktar turisti f'pajjiżna ġew mir-Renju Unit, mill-Italja u minn Franza. Ħareġ ukoll li bejn Jannar u April li għadda kien hemm żieda kważi 1,500,000 lejl meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet.